Mela se nkomplu għaddejjin b'din ix-xandira diretta fuq naturalment dan l-istazzjon. Il-programm Kalamita mit-tnejn sal-ġimgħa jkun magħkom infakkarkom illi għada festa San Giuseppe jew jum il-ħaddim jgħidula li tridu l-ewwel ta' Mejju hija festa għal kulħadd, allura dan il-programm mhux ser jixxandar. Aħna ser inkomplu għaddejjin b'aktar mistiedna fil-waqt li mill-ġdid nirringrazzja kemm l-eċċellenza tiegħu Frank Zammit, ambaxxatur għal Malta fil-Vatikan, kif ukoll il-Dun Ġorġ dalli tal-ewwel parti tal-programm illi kellna illum. Mija issa fl-studios ingħaqad Kane Said, Kane m'għandu bżonn ta' ebda introduzzjoni, mhix l-ewwel darba u laqas it-tieni li kien magħna waqt dan il-programm, huwa manager għall komunikazzjoni fil-qasam naturalment fejn jidħlu l-gaming u l-logħob u naturalment affarijiet bħal dawn, u li miegħu dejjem nitkellmu fuq kemm huwa importanti illi wieħed jirregola il-pjaċir tiegħu għaliex ejja ngħidu il-logħob huwa xi ħaġa milli ġejja minn żmien l-antik ħafna, nista' ngħid li jiena meta kont għadni żgħira ikun hemm naħseb li jew il-nhar ta' ġimgħa kienet tkun kienet ommi tini dak is-sixpence, kienet tgħidli muri nilabhom li lottu daw u kellha karta dejjem bl-istess numru u tibgħatni nilab dak is-sixpence. Imma dak is-sixpence biss konna nilagħbu, ġifieri la iżjed u lanqas iżjed. Regola ġenerali, daqqa tirbaħ, iktar titlef milli titilf u milli terbaħ, imma is-sixpence kien jibqa'. U dan huwa importanti għaliex ejja ngħidu xi ħaġa sabiħa li jħobb jagħmel il-bniedem huwa li jissogra ftit biex forsi jerbaħ xi ħaġa u dak l-entużjażmu li jtik il-logħob u dan huwa wieħed minnhom dak il-ferħ isu dik l-ansjetà, dik in-naqa' kurżità sakemm jitilgħu in-numru. Ġifieri ejja ngħidu il-logħob mhuwiex daqshekk xi ħaġa kera jew tal-biża', dment illi wieħed ikun jaf jirregola. Insellimlek, ma rridx noqgħodlok ħafna mill-ħin tiegħek illi ngħid l-iktar jiem milli jint. Imma lanqas ma tajtx każ qed nisimek qed titkellem tajjeb ħafna. Nsellimlek Veronika, nsellem lit-telespettaturi kollha u lit-tim wara dan il-programm Kalamita. Ekku, imma fir-realtà kien il-fondazzjoni kif tħares lejn dawn in-nies illi kifet fil-bidu forsi m'għandhomx dik id-daqsxejn dixxilpina fuqhom infushom u jispiċċaw jagħmlu imħatri, jilagħbu anke intrapriżi, anke forsi karozzi, anke jispiċċaw ifallu lill-istess familja tagħhom. Iva, il-logħob li aħna nsejħulu bħala logħob patoloġiku estrem fejn kif qed tgħid tajjeb ħafna inti bl-Ingliż għandna l-kelma high stakes. Jiġifieri dawn ikun ġukaturi li jilagħbu ammonti kbar ħafna ta' flus. Mhux biss jintlabu wkoll l-istorja tal-limna li jkun hemm ġukaturi wkoll issa li saħansitra jilagħbu l-proprjetajiet, jispiċċaw jilagħbu l-intrapriżi tagħhom sfortunatament u l-aktar ħaġa importanti jispiċċaw jilagħbu bir-relazzjonijiet intimi familjari tagħhom. Mhijiex ejja nibda minn hawnhekk Veronika, nibda mill-premessa li mhijiex in-norma li ġukatur jilgħab ammonti kbar ta' flus jew inkella jasal f'dan l-estremità u x'hekk. Jasal f'estremitajiet li jirriskja li jilgħab proprjetajiet, eċċetera, eċċetera. Imma jsiru ta' vera. Imma hija realtà u allura il-peress li hija realtà il-fondazzjoni huwa dmir tagħha li tipprovdi għarfien preventiv. Veronika li jekk jiena nkun hawnhekk nkun fuq programmi wkoll simili biex nipprovdu dak l-għarfien preventiv biex kull min huwa ġukatur responsabbli li hemm ħafna hemm barra. Kull min jilgħab b'kontroll kemm jista' jkun he puts himself or herself in check, ġifieri dejjem jittestja lilu nnifsu jsaqsi ċertu mistoqsijiet lilu nnifsu biex iżomm mal-linja tal-kontroll, mal-limitu tal-kontroll. Ejja ngħidu kif inhi llum il-ġurnata l-industrija tal-logħob tal-azzard kullimkien madwar id-dinja kollha, ma speċjalment f'dan il-pajjiż hija kemm xejn kbira. Għandek introjtu kbir finanzjarju għall-Borża ta' Malta u l-operaturi tal-logħob liċenzjati tista' tgħid kważi dejjem jiżdiedu. Allura aktar rridu noqogħdu attenti li nżommu l-kontroll, nilagħbu b'responsabbiltà, jekk qegħdin nilagħbu logħob online
naraw li il-websites huma liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-Logħob għaliex għax il-liċenzja tipprovdilek ċertu sikurtà, ċertu ambjent regolarizzat u ċertu għodot ta' responsabilità. Għodot ta' responsabilità xirrit infisser, per eżempju, deposit limits, wagering limits, li tara li inti jekk xelet il-bozza l-ħamra fuq il-profil tiegħek, fuq l-account tiegħek, inti tista' tuża minn għodot ta' esklużjoni. Jekk inti tilab ma' websites, lab f'websites li mhumiex liċenzjati, inti m'għandek l-ebda salvagwardjar. Insemmi każ partikolari jekk ġukatur ikollu ilment ma' operatur tal-logħob, dejjem nuża l-istess eżempju fit-tisju, kellu ammont ta' flus depożitati fl-account għan filgħodu sab nofsu. Allura għandu ilment mal-operatur tal-logħob u ma jista' jasal b'xejn. Hemmhekk tidħol l-Awtorità Maltija għall-logħob, il-ġukatur jitkellem mal-Player Protection Department tal-MGA u l-MGA b'obbligu tal-liċenzjar tidħol bħala intermedjarju bejn il-ġukatur u l-operatur. Dan hawnhekk qed insemmi ħaġa vera bażika, jiġifieri il-liċenzja tipprovdilek aktar salvagwardjar minn dak li qed ngħid jien. Jekk il-ġukatur jilab f'website li mhumiex liċenzjati, jilab fuq l-idejn, jilab f'dak li bl-Inglis nsejħulu black market fid-dinja illegali, ovvjament hemmhekk m'għandek l-ebda salvagwardjar, inti qed tirriskja bil-kbir. Normalment f'dik id-dinja illegali iva jintlabu intrapriżi, jintlabu proprjetajiet u problema ġebel l-oħra għax jekk inti qed tilab fuq l-idejn u saħansitra sellift fuq l-idejn, hemmhekk dħalt fix-xibka tal-użura, fil-pjaga soċjali tal-użura u l-awtorità u lanqas entitajiet soċjali bħal tagħna li aħna niffokaw fuq il-ħidma soċjali ta' support lill-individwu ma jagħmel ġid. Jiġifieri aħna l-ewwel ħaġa li nħeġġu lill-ġukatur li l-attività tal-logħob tal-azzard iqisha dejjem insemmi kelma delizzju jiena, iqisha bħala attività ta' rikreazzjoni u divertiment u iżomm ta' kontroll, aħna kemm jista' jkun nigżuh biex jibqa' iżomm mal-kontroll. Milux għamilna riċerka parti minn proġett, programm finanzjat parti finanzjat mill-Unjoni Ewropea u hemmhekk ħareġ li kull min jista' jgħid għandu vizzju tal-logħob tal-azzard dan jonfoq jew hija tonfoq mal-100% jew 150% nofs aktar mill-paga fix-xahar tagħha ġifieri tonfoq il-paga kollha fil-logħob tal-azzard. Aħna ma nixtiequx li l-ġukaturi jaslu semmek għax kif tasal semmek inti responsabilità armejta barra mit-tieqa, armejt ukoll barra mit-tieqa il-relazzjoni intima familjari li inti għandek mal-maħbubin tiegħek li inti xekkilt il-relazzjoni xi kultant ta' fiduċja bejnek u bejn it-tfal tiegħek ukoll għax insibu każijiet fejn tintilef il-fiduċja, Veronika. U inti tibda tidħol fi perkussjonijiet soċjali. Imma għaliex persuna tasal biex jilabu daw l-ammonti kollha ta' flus. Għax ikunu daw ikunu irġiel u nisa maturi, jien ħa ngħid in-nisa wkoll, għax illum ma tistax tgħid irġiel jew nisa, it-tnejn li huma għandhom jistgħu jidħlu f'din in-nażba, imma bniedem li jkun matur, li jkun intelligenti, jkunu ġieli nies fl-ogħla karigi. Ġifieri m'hemmx pereżempju għax wieħed m'għandux edukazzjoni, ġifieri jkunu nies ta' ċertu maturità u xorta jaslu li jagħmlu dawn il-passi. Iva, ġukaturi tal-logħob tal-azzard, gamblers hemm barra għandek kif qed tgħid tajjeb ħafna inti għandek minn kwalunkwe faxxa tas-soċjetà, kwalunkwe skala. Għalhekk aħna dejjem inħeġġu li ikun hemm kontroll tal-budget li l-paga inti daħlitlek il-paga fix-xahar u inti jekk tħobb tilab il-flus hemm qassamt dejjem tqassam parti minn dik il-paga għall-logħob tal-azzard u ma taqbiżiex. Eżatt. Għax jekk taqbiżant tkun qed tieħu mill-flus li huma devoti għat-tfal tiegħek għall-relazzjoni tiegħek, forsi
għal xi għanijiet, skopijiet professjonali li inti jista' jkollok, allura nerġa' nirrepeti bħalma dejjem nagħmel, importanti ħafna li nżommu ma' responsabilità. Għaliex persuna taqa' għal patoloġija. Patoloġija biex niftijem il-maġġor parti tal-ġukaturi li kollhom il-vizzju tal-lob kważi lanqas inqisuhom bħala patoloġiċi. Patoloġiċi meta persuna torqod u tqum fil-lob. Jiġifieri ma tqis l-ebda attività ulterjuri għall-lob tal-azzard u sfortunatament kif qed ngħid persuna patoloġika tispiċċa tgħix f'ħolma taljena ruħha kompletament mid-dinja soċjali, ta' mħabba tagħha, mit-tfal tagħha, mix-xogħol tagħha, taqa' f'ċertu depressjoni għax il-ħin kollu tkun qed tiċċejsja, tkun qed tiġri wara dak il-flus kollha li tilfet u dejjem bit-tama għal dik il-famuża rebħa li taqlibilha il-folja ta' ħajjita għal pożittiv. Veronika, ċertu affarijiet rridu nkunu realistiċi, kif qed tajjeb ħafna inti xi kultant, mhux xi kultant, aktar iva milli aktar ikun hemm telf fil-lob milli rebħ. Issib persuni li jerbħu, issib persuni li jerbħu kmieni u jippretendu li ħajbqgħu sejrin hekk? Jerbħu ejja ngħidu kif inhi. Ir-rebħa hija perċentwal żgħar ħafna mill-lob. Ejja nelabu għal gost, ejja nelabu bħala rekreazzjoni u divertiment, nżommu mal-limitu, mal-budgets, u lanqas biss għandu tgħaddilna minn moħħna li nelabu ammonti kbar ta' biex nerbħu. Ekku. Kejn, nixtieq nibqa' insaqsik ħafna aktar mistoqsijiet ta' interess, però l-aħħar mistoqsija biss fil-qosor għaliex qegħdin jagħmlu lis-sinjali bniedem illi għax aħna wara kollox kif qegħdin ngħidu niġu vera minn kull nkunu maturi u niġu nkunu edukati u nafu x'għandna nagħmlu, però il-bniedem jibqa' bniedem u l-vizzju jaqa' fih. L-għajnuna, fejn bniedem jista' jsib l-għajnuna? Iva, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli toffri s-servizzi ta' support tagħha l-ewwel ħaġa permezz tal-linja ta' support nazzjonali kif jidher fuq l-iskrin il-wieħed 777. Dejjem nirrepeti m'hemmx għalfejn tkun ivvizzjat, m'hemmx għalfejn tinqaras mill-lob biex iċċempel. Tista' ċċempel ukoll anke għal xi informazzjoni. Anke saqsi ċertu mistoqsijiet jiena x'nista' nagħmel biex inżomm kontroll, kif nista' nqassam aħjar il-paga, kif il-ħin tiegħi li qed inqatta' l-każino qiegħed jagħmel sens għal ħajja tiegħi, l-professjoni tiegħi, affarijiet bħal dawn, mistoqsijiet bħal dawn. Barra minn hekk għandna iċ-chatline ukoll hemm il-website www.rgf.org.mt għandna chatline miftuħa fej persuna tista' tkellem l-aġenti tagħna wkoll permezz tal-website. Tistgħu issaqsu wkoll għal one-to-one sessions. Veronika għandna ħaddiema soċjali magħna fejn tiltaqa' f'konfidenzjalità assoluta ma' persuni li jkollhom bżonn nisimgħu il-karba, forsi jkollhom bżonn li neskluduhom mill-land-based gambling parlors jew inkella nipprovdulhom dak is-software blocker li bihom ikun jistgħu jeskludu mid-dinja online. U dejjem nirrepeti kif qed tajjeb ħafna inti kulħadd bniedem tad-demm u l-laħam, illum jiena u għada inti tiddejqu xejn, ċemplu aħna qegħdin hemm biex nagħtu s-support u ma nistax nispiċċa billi ma nsemmix l-għajnuna kbira li jtuna u x-xogħol sfiqi li jagħmlu is-setqa li jagħmlu il-Caritas viżavi l-lob tal-azzard, l-Oażi Tawdex u kif ukoll l-Awtorità Maltija l-lob li jagħmlu xogħol tajjeb ħafna fejn jirrigwardjaw il-menti min-naħa tal-ġukaturi. Grazzi ħafna, Sur Kane Said, nirringrazzjak tal-li mizmin għal żmien tiġi magħna waqt il-programm Kalamita biex naturalment ukoll naġġornaw lit-telespettaturi għal kemm tiġi ma dejjem ikun importanti li nerġgħu nisħu u ngħidu ħalli naturalment min ikun għadu anke fil-bidu intom li qegħdin issegwu anke forsi tafu il xi ħadd minn tal-familja toqgħodux tiddejqu, ċemplu dak in-numru 1777 ħalli titolbu l-għajnuna immedjatament mill-bidunet għaliex jekk taqbdu il-problema mill-bidu tkun aktar faċli li tikkontrolla. Jiena nawguralkom ħafna rebħ wara kollox. Ibqgħu magħna għaliex Kalamita jkompli.